Investigazzjoni li saret bħala parti mill-inkjesta Vitis jidher li żvelat kif wieħed mix-shareholders tal-kumpanija Vitis Global Healthcare kien fetaħ kumpaniji segreti f'Dubai għal Keach Kembri u Konrad Mizzi. Dawn il-kumpaniji ma kinux magħrufa qabel ma saret din l-investigazzjoni biex shareholder Shawkat Ali feċċ ismu meta kien hemm suspett li seraq mal-10 miljun euro grazzi għad-deal tal-Vitis. Skont it-Times il-kumpaniji segreti ta' Keach Kembri u Konrad Mizzi kienu qed jiġu pjanati biex jinfetħu f'Dubai meta Xkembri u Mizzi kienu għadhom fil-gvern ma' Joseph Muscat fl-2015. Xkembri kien Chief of Staff ta' Muscat u Mizzi kien Ministru tas-Saħħa. Il-proċeduri biex jinfetħu l-kumpaniji f'Dubai bdew f'Lulju tal-2015, xahar biss wara li l-Gvern iffirma b'mod uffiċjali ma' Vitis id-deal fraudolenti li bih ħadu f'idejhom l-isptarijiet San Luqa u Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex biex imbagħad Shawkat Ali intalab biex jiftaħ dawn il-kumpaniji f'Dubai f'Marzu tal-2016. Shawkat Ali kien wieħed mill-iktar persuni fdati mill-Gvern ta' Muscat u flimkien mal-familja tiegħu allegatament daħlu l-miljuni minn kumpaniji li kellhom rabta mal-Vitis. Biss ibnu waħdu ħalfu minn miljun euro għal provvista ta' apparat mediku u elettriku. Shawkat Ali li huwa Pakistani kien wieħed minn dawk li xtraw il-passaport Malti u kien ukoll kruċjali biex sar il-Memorandum of Understanding tal-isptarijiet qabel biss sar il-kuntratt, xi ħaġa li kienet ġiet kundannata mill-NAO u anke mill-qrati Maltin.